Dan il-mument ta' talb immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kapitlu Metropolitan. Joġobkom innumu bil-wifa. U Alla iftaħ li xoftejja, U fommi xandar it-tifil tijek. Kristu l-mulej bata undifen għalina ejjew nadurawh. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-feħ li l-blata ta' salvazzjoni tana. Nesu quddimu bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Kristu il-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kolla. Fidejhu mal-qjan tal-art, tijow mal-ċaċet tal-olijiet, tijow il-bahar għaxu għamlu, tijow l-art għax bideħ saret. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Ejjew inqimuhu ninxteħtu quddimu, arkubtejna quddim il-mulej li ħalaqna, għalli xu għallatana u aħna l-poplu tal-mira tijow u n-naċ tijow. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Mux li kontu l-lum tisimaw leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u tentawni missirijietkom għal-kemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nismellu dan il-nisel u jienet qalbu mħasra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalek tlift fil-għadab tijaj, ma jitlux fil-mistrieħ tijaj. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kristu l-mulej bata u indifen għalina ejjew nadurawh. O Għalli ħlisni, Mulej fit-texenni, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Kristu sidna u siti sema, salvatur ħanin ta' dinja, bis-salib li ħattalina, mill-irbit tal-mewt ħallejtna.
Nitolbuk biex tibqa dejjem tħares fina d-doni u l-grazzi li xerrit fuq il-ġnus kollha bil-misteri mqazza tiegħek. Ħaruf ġwejjet min ajreteba li sirdwit ma ta' ġnubitna f'demmek ħaslu natfu l-bisom dawk li ħtar talik u tqazzu. Kif min qabrek tqum imseba tella semal dawk li fdejthom ipreġġi smek biex għal dejjem infaħru kuj saltnu miegħek. Nitolbuk biex flimkien magħhom Ġesu twajjeb tilqalilna li minn fost il-popli ħtartna b'saltna mqazzata misirek. Amen. Noħdu bil-qeda. Nimtet u norqot minnu fih fis-sliem. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Oħroġni fil-wissa meta nkun imdejja ħenna lija u isma talbi. Intom bnedmin kemm se ddumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruqa u tfittxu l-gideb. Kunu għafu l-mulej wera tjiba kbira miegħi. Jismani l-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la tidimbux, aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Offru s-sagrifiċċji li għandkom tagħmlu u ittamaw fil-mulej. Ħafna jgħidu min jurina r-rizq ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Inti nissilti lejna f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Nimtet u norqot minnu fih fis-sliem għax inti waħdek mulej fis-sot edni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien Nimtet u norqot minnu fih fis-sliem. Fil-kwiet immur nistrieħ. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jingħat lill-mulej int sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Lem tagħhom ikattru dawk li jaħtru Alla oħra. Ma nsawwabx bħalhom id-demm b'sagrifiċċju anqas isimhom ma nsemmi b'xoftejja. Mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi, inti żomm fidejk xortija. Il-kejl tani art li taxxaq misl-isem tas-sowa l-qalbi. Imbirek lill-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tal-limni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ek tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax inti ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fil-kwiet immur nistrieħ. Infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fiha, id-dinja u kull ma jgħix fiha. Għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod qiegħda. Min jista' jitla' fuq il-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu. Min għandu jdejh indaf fuq qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruqa
u anqas ma jaħlef bil-qerq. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu min Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Intrefgħu bibien infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej setanu qawwi, il-mulej qawwi fit-taqbida. Intrefgħu bibien infetħu intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-mulej tal-eżerċti, dan hu s-Sultan tal-Glorja. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Infetħu Intom bibien ta' dejjem ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja. Iddefendi l-kawża tiegħi u ifdini. Għatini il-ħajja skont il-weda tiegħek. Qari mill-littra lill-Lut. Infittxu li nidħlu fil-mistrieħ tal-mulej. Ħuti, ħajkonna l-biża li waqt li l-weda li nidħlu fil-mistrieħ tal-Alla għada hemm ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċevejna l-Evanġelju. Imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu. Għax meta semgħuha m'emmnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ tiegħu kif qal hu, hekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madankollu l-emil tal-Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja kif jingħad imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu. Imbagħad hawn jingħad ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Min-naħa l-oħra xi wħud għandhom jidħlu f'dan il-mistrieħ u billi dawk li kienu l-ewwel li ħadu l-bxara tajba ma daħlux, ħtija tal-ebbusija ta' rashom, Alla għamel mill-ġdid jum ieħor, illum, meta wara ħafna żmien qal b'fom David il-kliem li semmejna, jekk illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Kieku kien Ġożwe li tom il-mistrieħ, Alla ma kienx jitkellem min jum wara dan, mela għad baqa' mistrieħ tas-Sibt għall-poplu tal-Alla. Għax min jidħol fil-mistrieħ tal-Alla jistrieħ hu wkoll minn xogħlu, kif Alla strieħ minn tiegħu. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebbusija tagħhom. Il-kelma tal-Alla hi ħajja u qawwija, taqta' aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfet sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun, u tarbel il-ksibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħbi għalih, imma kollox hu miftuħ u mikxuf għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Wara li difnu l-mulej gerbu ġebla kbira fid-daħla tal-qabar, imbagħad issiġillaw il-ġebla u ħallew xi soldati għassa mal-qabar. Il-qassisin il-kbar inġabru għand Pilatu u wara li talbuh ħallew xi soldati għassa mal-qabar.
Qari minn omilija antika fuq is-Sibt Qaddis tal-Għid il-Kbir. Il-mulej niżel fart l-imwiet. X'inhu dan li ġara? Illum fid-dinja waqa' skied kbir, imbagħad solitudni. Skied kbir għax is-Sultan raqad. L-art twerwret u siktet għaliex Alla magħmul bniedem raqad. U qajjem lil dawk li kienu ilhom ħafna riqdin. Alla bħala bniedem miet u weżżes art l-imwiet. Għax tassew u mar ifittex l-ewwel missier tagħna li kien qisu n-naġa l-mitlufa. Iva, rid iżur lil dawk li kienu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Iva, Alla u Ibnu mar iħol mill-irbit tarbatija lill-Adam li mjassar flimkien ma' Eva li mjassra. U l-mulej daħal ħdejhom bl-arma rebbieħa tas-salib f'idejh. Kif raħ Adam l-ewwel missier tagħna, kollu mistaġeb beda iħabbat fuq sidru u jgħid lil kulħadd: il-mulej sidi ma' kulħadd. U wieġeb Kristu u qal lill-Adam u miegħek ukoll. Imbagħad qabdu min idu qajmu qallu: stembaħ inti li rieqet u qum mill-mewt ħajjiddi fuqek Kristu. Jiena u Alla tiegħek li minħabba fik sirt ibnek, minħabba fik u li mnisla minnek kollha, issa bis-seta tiegħi qiegħed nordna u ngħid lil dawk li kienu marbuta fil-jasar oħorġu, lil dawk li kienu fid-dlamijiet ħajjiddi fuqkom id-dawl, lil dawk li kienu mitlufa fin-nas qumu. Jien qiegħed nordnalek stembaħ inti li rieqet, għax jien ma għamiltikx biex tibqa' marbut f'art l-imwiet. Mill-imwiet, jiena l-ħajja tal-mejtin. Emili dejja, xbija tiegħi. Inti li kont mammul fuq ix-xebħ tiegħi. Noħorġu minn hawn, għax inti fija u jiena fik. Aħna persuna waħda mhix mifruda. Minħabba fik jien Alla tiegħek sirt ibnek. Minħabba fik jien is-sid sirt lil sir bħalek. Minħabba fik jien li jenola mismewiet inżirt fl-art, anzi saqih l-art. Minħabba fik ja bniedem jien sirt qisni bniedem bla saħħa li għandu friexu fost il-mejtin. Inti ħrixt mill-ġnien u jien minħabba fik itteħiet minn ġoġnien, ingħatajt fidejn il-lut u sallabt fi ġnien. Ħares lejn il-bżieq li tefgħu li fuq wiċċi. Jiena lqajtu minħabba fik biex nitfa' fuqek mill-ġdid dak in-nifs li kien ingħatalek fil-bidu. Ara kemm daqqiet bil-ħarta tawni fuq ħaddejja, jien stabart bihom biex inġeddet fik dik ix-xbija li fuq as-sawwart u li inti ħassart u nagħtiha sura tixbaħ lil tiegħi. Ara kemm swat ħadd fuq dari, jiena lqajtu minħabba fik biex inneħħilek minn fuq darek it-toqol ta' dnubitek. Ħares lejn idejja kif issamru mas-salib minħabba fik, għax inti darba milt ħażin li middejt idek lejn is-siġra. Jiena rqatt fuq is-salib u lanza nifdit li ġenbi. Dak ukoll minħabba fik, għax inti irqatt fil-ġnien u ġembek infetħet biex minnu ħarġet Eva. Issa ġembi fejjaq lil ġembek. Ir-raqda tiegħi qajmitek mill-irqat tiegħek fart l-imwiet u l-lanza tiegħi żammet lura ix-xabla li kien hemm imxejra għalik. Nitilqu minn hawn. L-għadu ġalek toħroġ mill-Eden, imma jien se nqedek mhux fi ġnien tal-art, imma fuq tron fis-sema. L-għadu firdek minn siġra li kienet biss xbija tal-ħajja. Imma ara jien il-ħajja, issa ninsab ħaġa waħda miegħek. Fl-imoddi
etlek il-kerubini għaddejja tiegħek biex iħarsuk. Illum il-kerubini biex kif jixraq lill-Alla jatuk il-qima tagħhom. Jien ħejjejtlek it-tron tal-kerubini. Dawk li se jwasluk hemm huma lesti u qegħdin jistennewk. Bnejtlek il-post fejn se toqgħod. Għandek li kellim ħejji. It-tinda tiegħek ta' dejjem mamra u mżejna. It-teżori ta' kull ġid huma miftuħa lik. Is-saltna tas-sema tħejjitlek sa minn dejjem. Ir-raj tagħna warrab l-għajn tagħna tal-ilma tal-ħajja u fil-mewt tiegħu x-xemx iddalmet. Dak li kien iżomm mill-ewwel bniedem imjassar taħtu u nnifsu inqabad il-sir. Illum is-Salvatur tagħna kisser bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Huwa qeret l-eluq ta' l-art u weleb is-seta tax-xitan. Illum is-Salvatur tagħna kiseb bibien il-mewt u s-sokor tagħhom. Paġna 15. Bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini għax il-mulej ġie maqtul bla ħtija. Ismaw Alla leħen it-nejtijej, mill-biża tal-għadu ħaris li ħajti. Aħbini mill-konfoffa tal-ħżina, mit-tixwix ta' dawk li jagħmlu l-ħażen. Dawk li sinnu bħal sejf il-sinhom, jitfgħu klimi bsa bħal vleġeġ. Biex mill-moħba jolqtu lil minu bla ħtija, jolqtu ħalla rrida bla biża ta' xejn. Moħħhom sieħ fil-ħsieb ħażin tagħhom, jiftehmu kif jonżbu bil-moħbi u jgħidu min se jarana. Infittxu l-ħażen, ifaslu pjan maħsub sewwa, min jifhem moħħu qalb il-bniedem. Imalla bil-vleġeġ jolqothom, f'daqqa waħda jimtlew kollhom ġrieħi. Minħabba l-sinhom isiru ħerba, kull min jarhom iħarrek rasu. U l-koll jimtlew bil-biża ta' Alla u emilu jxandru u jifmu sewwa kull ma għamel. Jifraħ il-ġust ful-mileju fih jistken, jiftaħru daw kollha ta' qalbhom safja. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Jibkuh bħal min jibki lill-ibnu l-waħdini għax il-mulej ġie maqtul bla ħtija. Eħlisni mulej minn bib l-imwiet. Jiena qed sejjer f'nofs il-medda ta' ħajti, nitqiegħed bibien l-imwiet għall-bqija ta' snini. Jiena qed min is-senar għall-mulej, fart il-ħajji. Ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jamru fid-dinja. Tneħħit li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni bħala rix ta' raj. Kebbibt li ħajti kif jagħmel nissiġ biex jaqta' minn ewl, lejlu nar inti fnejtni. Bħajt najjat sa' sbieħ il-jum, bħal il-jun il-mulej kissir li għadmi, lejlu nar inti fnejtni. Bħal xuttafan pespes bħal ħamima nokrob,
عينيام بكية يخرسوا الفوق Insalvajt li ħajti minn ħofra tal-ereda. Inxħet wara spallejk ptijiti kolla. ما يفارقش المويت عنقاس الموت ما السبخك Fil-fedeltà tiegħek ma jittamawx aktar. Dawk li jinżlu fil-qabar. Minu ħajrodlok ħajr bħal illum il-missir jarraf lill-ulidu l-fedeltà tiegħek. Salvana mulej u aħna ndoqqu ċetri. Il-jum kollha ta' ħajjitna f'dar il-mulej. Gloria lill-missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Eħlisni mulej minn bib li mwiet. Jien kont mejjet, u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem, u għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u ta' l-art. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smewit qawwija tiegħu. Faħru għall-emejjel gbar tiegħu, faħru għall-kobor tiegħu bla taħar. Faħruh bid-daq ta' tromba, faħruh bl-arpa u ċetra. Faħru bit-tamburi u bisfin, faħru bit-taq tal-kordi u tas-sfafar. Faħruh bid-daqqawi ta' ċimbali, faħruh bid-damdim ta' ċimbali, kull ma jieħu n-nifs ħajfaħħar il-mulej. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu jissawu dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Jien kont mejjet u wara jiena issa ħaj għal dejjem ta' dejjem u għandi jinsabu l-infitaħ tal-mewt u ta' l-art. Mill-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, fid-dwejjaq tagħhom huma jfittxuni u jgħidu imxu ħanerġgħu lura ant il-mulej għax huwa ċarrat imma se jdewwina u sawwat imma se jorbtilna l-ġrieħi. Wara jumejn jerġa' jagħtina l-ħajja, imbagħad fit-tielet jum jerġa' jqajjimna sabiex qudiemu ngħixu. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib, għalhekk Alla ollih sas-smewwiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Kjoġobkom bil-wifa. Salvatur tad-dinja salvana, għajna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib u d-dem tiegħek. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għali ġiżuru jifdi l-poplu tiegħu. Huwa għafalina għawa ta' salvazzjoni, dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi, fomm il-profeti għaddi sintiju. Biex jisalvana mill-edewa tagħna u mill-dejn daw kollha li joboduna. Bek juriħnina ma' missirijietna
u jiftakar fil-patadis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missirna li għatina. Li meħlusin min idejn l-edewa tagħna, naqdu bla biża. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija quddiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubithom. Jirġa' mill-qalb ħanina tal-Alla tagħna li batilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tila. Ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slih. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salvatur ta' dinja salvana, ejna nitolbuk Alla tagħna li fdejtna bis-salib u d-dem tiegħek. Il-feddej tagħna għadda minn dbatija ħarxa ħal-mewt u rid ikun mitfun biex hekk jasal għall-glorja tal-qawmien għall-ħajja. Nadurawh minn qalbna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh u ngħidulu Ħen għalina mulej. Kristu Salvatur tagħna. Inti rid li l-omm imnikta tiegħek tkun ħdejk waqt il-mewt u d-difna tiegħek. Għamel li fid-dwejjaq tagħna aħna wkoll naqsmu miegħek fit-tbatijietek. Kristu mulej, inti sirt bħal ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art biex tajt lilna il-frott tal-ħajja tiegħek ma' Alla. Għamel li mutu għad-dnub biex ngħixu għal Alla. Kristu raj tagħna, inti nżilt fil-qabar u nħbejt għal kulħadd. Għallimna inħobbu l-ħajja moħbija miegħek fil-missier. Kristu Adam ġdid, inti tħalt fis-salbna tal-imwiet biex teħles in-nies it-tajba li sa mill-bidu tad-dinja kienu jinsabu magħluqa mġew fil-ħabs tal-mewt. Għamel li kull min jinsab fil-qabar tal-ħtija jisma' leħnek u jqum għal-ħajja. Kristu binalla l-ħaj, inti tajtna li ndifnu miegħek fil-mamudija. Għamel li nsiru nixbħuk fil-qawmien tiegħek biex ngħixu ħajja ġdida. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, ibnek il-waħdini daħal fil-qiegħ tal-art minn fejn ħareġ mimli bil-glorja. Għatina l-grazzja li kif il-fidili tiegħek jindifnu miegħu fil-mamudija, hekk ukoll jersqu lejn il-ħajja ta' dejjem bis-saħħa tal-qawmien tiegħu u li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej berikna jħarisna minn kull deni u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen.
Naslu fit-tmiem din il-funzjoni tal-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum. Il-lejla fit-8 ta' filgħaxija l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxi l-liturġija tal-Fġieli tal-Għid minn ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fejn bħala Kattoliċi niċċelebraw il-qofol tas-sena liturġika u l-qofol ta' twemmin tagħna, il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu u r-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Il-lejla wkoll numru sabiħ ta' persuni adulti se jitgħammdu u jsiru membri ġodda tal-Knisja Kattolika. Inħeġġukom sabiex f'dawn il-jiem qaddisa kull min jista' jieħu ħsieb jattendi u jipparteċipa fiċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi ġewwa l-parroċċi. Aktar dettalji billi żżur il-website randan.knisja.mt. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.